Kull darba li jirreferi għal passat tiegħu, il-Partit Nazzjonalista juri kemm huwa dispratu jipprova jżomm mal-aħħar biċċiet ta' rilevanza li ħaddan. Kim dan il-mod skiet li l-opinjonista Stephen Kalleja beda artiklu fuq l-Independent, artiklu li jinnota kif il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech baqa' ma tallimx mill-iżbalji riċenti u jirreferi għal passat tiegħu minflok ifassal il-futur aħjar. Fl-artiklu tiegħu Kalleja jagħmel aċċenna d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fl-aħħar Kunsill Ġenerali fejn irreferi għal żminijiet ta' 30 sen ilu. Hawnhekk Kalleja jgħid kif din minnha nnifisha tagħti l-impressjoni li l-Partit Nazzjonalista qed ibati biex jimxi l quddiem. Hawnhekk fil-fatt jirreferi għal ġlied intern li għadu qed jikkaratterizza l-Partit Nazzjonalista dwar l-aħħar tentattivi biex Adrian Delija jitqaċċad minn Partit Nazzjonalista, Kalleja jsostni li l-ġlied intern baqa' jiddomina minkejja bidla fit-tmexxija. Jispjega kif l-elettorat normalment qatt ma jafda partit maqsum biċċtejn jew aktar. Kalleja jitkellem ukoll dwar il-ħila tal-Partit Nazzjonalista li jattiraw ċuħ ġodda fiħdanu, hawnhekk isemmi li l-Partit Nazzjonalista għadu ddominat minn kandidati li kienu ministri u segretarju parlamentari sfiduċjati mill-poplu 8 snin ilu. Fil-fatt dwar dan Kalleja jgħid li l-Partit Nazzjonalista baqa' m'għamilx bidla ġenerazzjonali fiħdanu. L-opinjonista jikkonkludi billi wkoll jikkritika l-istrateġija tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista e kif skontu l-messaġġ mid-dar ċentrali għall-elettorat mhux jasal.